Bl-iffirmar ta' ftehim bejn is-Servizz Pubbliku, l-Università ta' Malta u l-EMCAST twaqqaf Istitut għas-Servizzi Pubbliċi. Dan il-ftehim kien iffirmat fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-ftehim għandu lan li jkunu determinati miri ċari għal kwalità fit-taħriġ filwaqt li jkun assigurat li l-korsijiet offruti imorru id fit mal-istrateġija tal-amministrazzjoni. Is-Segretarju Permanenti Prinċipali Mario Cutajar innota kif dan il-ftehim imur id fit ma' dak li jrid il-Gvern. Hemm il-ħtieġa kbira li t-taħriġ u li s-servizzi li nagħtu ikunu konformi fi strateġija waħda u anki li jkollha għan wieħed. Lan li poġġejna qudiemna f'Mejju li għadda u anke qabel kemm il-darba ta' gvern li jagħti s-servizz tiegħu 24 siegħa kuljum 7 fil-ġimgħa is-sena kollha. Cutajar sostna li fil-bidu tal-amministrazzjoni preżenti kienet studjata s-sitwazzjoni tas-servizzi pubbliċi u ġew indirizzati d-difetti. Sar investiment qawwi fir-riċerka fi ħdan iċ-Ċentru għall-Iżvilupp, Riċerka u Taħriġ, fejn mill-2013 l-hawn tħarġu 9,000 uffiċjal pubbliku fis-sena. Quddiem madwar 200 gradwat f'korsijiet varji, il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar li l-ħidma tagħhom taffettwa pajjiż sħiħ. Jaffettwa tkabbir ekonomiku, jaffettwa il-kwalità tal-ħajja tan-nies, jaffettwa l-investiment li jiddeċiedi jekk jiġix jew le f'pajjiżna ftit ġrija illi qatt ma tieqaf biex tieħu nnifs. Jaffettwa l-operat tal-Gvern kollu u għalhekk jaffettwa l-futur tal-familji u tan-negozji ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru qabbel is-servizz pubbliku ma' magna ta' karozza u spjega kif fil-waqt li x-xufier jista' jinbidel, kull xufier irid isib magna tajba. Bilan li s-servizz ikompli jitjieb, il-Prim Ministru Muscat tkellem dwar l-introduzzjoni tal-Key Performance Indicators. Nistmaw il-ħidma tagħna stess, inkejluha mal-għanijiet li npoġġu qudiemna, nikkoreġu fejn hemm bżonn u niddevolvu il-riżorsi li jkun hemm bżonn biex nilħqu l-għanijiet finali tagħna. Fisser kif l-ewwel ma ġiet indirizzata kienet il-burokrazija għal min irid jiftaħ negozju, ħidma li waslet għal ħafna titjib. Ir-rettur tal-Università, il-Professur Alfred Vella, qal li l-Università dejjem kienet impenjata li tgħin kull fejn ikun hemm bżonn, filwaqt li l-President tal-EMCAST Silvio De Bono qal li s-suċċessi riċenti ta' pajjiżna għandhom ikunu ċċelebrati għax kienu wkoll grazzi għas-servizz pubbliku.